Għatanna l-virtu tas-safa. Mattew fil-Beatitudni tgħidilna ħenilek li huma safja f'qalbu ma li xuma jaraw l-Alla. Marija l-Immakkulata Kunċizzjoni bi grazzja, però Marija kellha tipproteġi del grazzja anke ġewwa fiha, għax il-virtuwa ħaġa li aħna irridu nagħmlu waqt li nikkollaboraw mal-grazzja tal-Ispirtu Santu. U allura importanti sistej nifhmu li anke aħna għandna bżonn ikollna qalb safja. Is-safa eżistijaj toħroġ mill-qawwa tal-kelma ta' Alla. Ġesu meta jaħsel saqajn l-apostli fl-aħħar ċena jgħidilkom intom diġà safja minħabba l-kelma, intom diġà notfa minħabba l-kelma li jien għedtilkom. Il-kelma tal-Alla tippurifikana u x'Marija żammet din il-kelma fil-qalb tagħha, Marija ssir il-mara safja kontinwament. Virtu ieħor li Montfort isemmi li aħna rridu nimitaw f'Marija biex ikunha devozzjoni qaddisa lejha hija l-imħabba qawwija ta' Marija. Jekk nisngħidu Marija kienet l-ewwel waħda li jgħixet b'mod radikali il-kmandament tal-imħabba. Ħobb Alla b'qalbek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha, b'moħħok kollu u ħobb il-għajrek bħalek innifsek. Marija ħabbet il-Ġesu kompletament, x'mamletx għal Ġesu u ħabbet lilna kompletament meta aċċettat li tkun om tagħna, om il-Knisja fuq is-salib. Virtu ieħor illi tmiem virtu li Montfort jipproponi dwar Marija hija l-paċenzja eroika li Marija kellha. Marija kellha paċenzja kbira sistej. Immaġinaw biss il-ġrajiet kollha minn mindu derilla Gabriel sakemm weldet il-Ġesu minn xiex ma ddeċ. L-ewwel magħha nfisha kif ħa tifhemi din ir-realtà. Imbagħad kif se jifhimha Giuseppi, il-problema li seta' jkaċċiha l barra jew iħaġġarha, kif se jaċċetta Giuseppi. Meta Giuseppi jaċċetta it-taħbita li tmur mara tqila għand Elisabetta fil-kundizzjonijiet dak iż-żmien. Imbagħad jinqala ċ-ċensiment u Marija tibqa' tuħu paċenzja u tagħmel dan il-vjaġġ waslet fl-aħħar biex twellet. Imbagħad ma ssibx il-post fejn u meta ssib il-post huwa post maħmux huwa stalla u għar. Imbagħad wara dan kollu tittara kif se taħrab lil hen tiskopri li jibnek hemm xi ħadd li jrid joqtlu. X'paċenzja, paċenzja u paċenzja kontinwa. U din hija dik li jom Alla ma ħelesiex minn dan it-taħbit. Marija kellha tkun mara paċenzjuża. Id-devozzjoni tagħna li Marija li nimitaw dil-paċenzja tagħha kontinwa fil-ħajja ta' kuljum. Montfort id-disa virtu tal-Madonna jgħid li huwa tjubija anġelika tagħha. Hekk Marija li kienet tajba, kienet wajba. It-tjubija ta' Alla li kienet tirrifletti minn ġewwa fiha. Alla huwa tajjeb eżistijaj. San Franġiski jitgħallu huwa tjubija, l-ola tjubija, tiba fuq kull tiba. U Marija minn qalb tagħha toħroġ it-tiba mhux tant tagħha ma t-tiba ta' Alla li hija timita u li hija tgħix maquda kontinwament miegħu. U l-virtu li Montfort isemmi hija l-erf tas-sema. Marija għandha l-erf tal-Ispirtu Santu, wieħed mill-karizmi tal-Ispirtu Santu li nsibu f'San Pawl fl-ewwel ittra l-Korintin kapitlu 12 illi f'Marija l-Ispirtu l-arus maħbub tagħha. Hekk jurina li hija Marija taqra tfittex kontinwament ir-rida ta' Alla. Għax dak hu l-erf tas-sema. Li bniedem jaraf ir-rida ta' Alla għalih għas-soċjetà, l-umanità, l-Knisja. Għalhekk il-Marja nidula tron tal-erf maħbub tiegħi. Allora Montfort tgħidilna li din it-tielet kwalità li d-devozzjoni tagħna li Marija tkun immarkata bis-sinjal tal-qdusija ifisser li aħna nimitaw fl-imħabba tagħna lejn il-Madonna dawn il-virtujiet ta' Marija. Nerġa' nsemmihom il-virtujiet prinċipali skont Montfort tal-Madonna huma umiltà profonda, fidi ħajja, ubidjenza għamja, talb la waqfin, ċaħda kontinwa tagħha nfisha, is-safa, imħabba qawwija
paċenzja erojka, tjubija anġelika u għerf ta' s-sema. Ir-raba sinjal ta' devozzjoni ġenwina li Marija, Montfort jinsisti li hija devozzjoni li hija kostanti. Jiġifieri devozzjoni li ssaħħaħ ix-xewqa tagħna għal dak li huwa tajjeb u li nżommu fina fil-wiċċ din l-imħabba għal dak li hu tajjeb. U li nbedu minna nfusna dak li d-dinja tħajjarna lieh, dak li l-xitan jħajjarna lieh u dak li l-ġibdiet umani ħżiena fina jiġbduna lihom mod kostanti, mhux ta' darba fil. Id-devozzjoni lejn il-Madonna mhux li kultant żmien nagħmel opera tajba. Id-devozzjoni lejn il-Madonna mhux li darba fil nitlob Ave Marija, li darba fil nitlob l-Angelus, li darba fil jiena nitlob il-Rosario, li darba fil jiena nattendi laqgħa ta' xi konfraternita Marjana. Imma hija kostanti. Issaħħaħ ix-xewqa tiegħek kontinwament biex tagħmel dak li jgħid Ġesu fil-Vanġelu u li timita l-virtujiet ta' Marija. Għalhekk eżistijaj irridu nifhmu li devozzjoni tagħna lill-Madonna mhix ibbażata fuq il-ħass, fuq emozzjonijiet, id-devozzjoni mhix emozzjoni. Kieku d-devozzjoni nagħmluha emozzjoni, allura xi kultant inħossuna tajjeb u xi kultant ma nħossuniex tajjeb. Allura xi kultant nkunu devoti ta' Marija, xi kultant ma nkunux. Biex tkun kostanti d-devozzjoni tagħna li Marija tkun ibbażata fuq il-fidi. Hija biss il-fidi f'Ġesu li tmexxina biex inkunu f'relazzjoni kontinwa ma' Ommu biex insiru nixbu lilu. Dik allura relazzjoni daqshekk kostanti ma' Marija. Ekku l-ħames sinjali li Montfort jagħti ta' dik li hija ek devozzjoni vera li Marija, biex devozzjoni tkun ġenwina tkun devozzjoni dizinteressata. Devozzjoni fejn permezz ta' Marija wieħed ifittex lil Alla biss u mhux lilu nnifsu. Mhux devot lejn il-Madonna biex jiena nħossni aħjar, mhux devot lejn il-Madonna biex jiena nkun tajjeb, mhux devot lejn il-Madonna biex noqgħod naqra grazzi. Id-devozzjoni tagħna li Marija biex twassalna nfittxu magħha u nagħmlu magħha ir-rida tagħha fil-ħajja tagħna. Dawk li huma jikkonsagraw lil nfushom il-Ġesu permezz ta' Marija iffittxu biss eżistijaj illi jgħixu għal Alla permezz ta' Marija. Ma jħobbux jgħid Montfort il-Marija għax Marija tħobbhom, imma jħobbuha għax jieta min ħobba. Eżistijek u kellna verament dawn is-sinjali ta' devozzjoni ġenwina, devozzjoni interjuri, devozzjoni fiduċjuża, devozzjoni qaddisa, devozzjoni kostanti, devozzjoni dizinteressata. Kieku aħna kellna ngħixuhom fil-verità, fir-radikalità, fil-profondità tagħhom, allura relazzjoni tagħna ma' Alla fi Kristu fil-Knisja tiegħu, relazzjoni bbażata fuq il-kelma tal-Alla u l-Ewkaristija, taħt il-ħarsin ta' Marija, allura aħna tassew nitqazzu. Kieku kull minnu devot tal-Madonna iżomm dan it-tagħlim ta' Montfort bħala aspirazzjoni ta' xi ġifieri tkun devot ta' Marija, kieku l-ħajja nisranija tagħna verament tisplodi fil-qdusija u ġġib ġdid fil-Knisja, iġġib bidla fis-soċjetà, iġġib evanġelizzazzjoni ġdida. Jalla eżistijaj anka bl-interċessjoni ta' dan il-qaddis San Luigi Maria de Montfort nikbru f'devozzjoni ġenwina lejn Marija u fejn mhijiex inħallu l-Ispirtu Santu jippurifika. Jekk nagħmlu dan, il-mulejja tinaslim.